Iċ-ċensiment huwa bżonjuż biex tinġabar informazzjoni demografika u soċjo-demografika dwar il-popolazzjoni f'Malta u Għawdex. L-eżerċizzju li matulu tqassam il-ktejjeb bil-mistoqsijiet fid-djar sar f'Novembru tas-sena l-oħra u r-riżultati finali ta' dan iċ-ċensiment se jkunu disponibbli fl-ewwel 3 xhur tas-sena d-dieħla. Mill-informazzjoni miġbura s'issa joħroġ li għalkemm mill-2005 għal 2011 il-popolazzjoni ta' Malta u Għawdex komplet tikber bi ftit aktar minn 11,000, ir-rata li bjat tiżdied il-popolazzjoni f'pajjiżna iżda qiegħda dejjem tonqos. Sas-sena li għaddiet il-popolazzjoni ta' Malta u Għawdex kienet tlaħħaq ftit aktar minn 416,000 ruħ. In-nisa huma akbar fin-numru fil-popolazzjoni ġenerali minkejja n-numru ta' irġiel qiegħed jikber brata aktar maġla. Ftit aktar minn 8,700 persuna huma residenti f'istituzzjoni, bil-maġġor parti jqogħdu fid-djar tal-anzjani li huma fil-maġġoranza tagħhom nisa tal-fuq minn 65 sena. Minn dan l-aħħar ċensiment joħroġ li l-akbar konċentrazzjoni ta' nies tinsab fil-lokalitajiet u distretti tan-naħa ta' fuq ta' Malta. Il-popolazzjoni ta' din iż-żona ta' Malta komplet tikber wara li ħafna telqu mill-lokalitajiet li qegħdin fin-nofsinhar tal-Port il-Kbir u marru joqogħdu fin-naħa ta' fuq ta' Malta. Il-lokalitajiet bl-akbar numru ta' residenti jibqgħu Birkirkara, il-Mosta u San Pawl il-Baħar. Min-naħa l-oħra l-Isla tibqa' il-lokalità bl-akbar konċentrazzjoni kbira ta' nies f'lokalità waħda, segwita minn Taslima u l-Fgura. Skont dan l-aħħar ċensiment, Malta jibqa' l-aktar pajjiż fl-Unjoni Ewropea bl-akbar konċentrazzjoni ta' popolazzjoni.